Sa tard il-ħamis fil-għaxija, bosta kienu dawk li rħewla lejn diversi knejjes u kappelli madwar pajjiżna fejn qattaw ħin ta' adorazzjoni quddiem is-sepulkru. Dan hekk kif skont it-tradizzjoni saru s-7 visti fi knejjes differenti. Matul dawn il-visti l-insara jfakru 7 episodji differenti mill-passjoni ta' Ġesu u l-mixja tiegħu lejn il-Kalvarju. Net News tkellem mal-kanonku David Torpiano, il-Viċi Arċiprit fil-parroċċa ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta, fejn spjega li din it-tradizzjoni li jingħad li tmur lura għal żmien il-Medjuevu hija waħda popolari ħafna f'pajjiżna u matul il-ġurnata tal-ġimgħa wieħed seta' wkoll isegwi folo l-imdaqsa ta' nsara miġbura fi-skiet, talb u adorazzjoni quddiem is-sepulkru. Fil-ħames ix-xirka wara ċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa is-sagrament jiġi meħud fl-altar tar-repożizzjoni. Aħna ngħidulu sepulkru ma propja billi l-ġimgħa ma ssirx il-Qudiesa ikonna s-sagrament diġà biex l-għada mbagħad inkunu nistgħu nitqarbnu. Ovvjament huwa lejl speċjali allura l-Knisja tħeġġiġna li jinqattaw ħin ta' talb u adorazzjoni quddiem Ġesu. Intant Net News tkellem ukoll mal-voluntier Paul Xiberras illi spjegalna li sabiex l-armar tas-sepulkru jsir jeħtieġ numru ta' volontira. Tkun grupp ta' nies biex tarma dat-tip ta' sepulkru jibda biex fih ħafna xogħol u ħafna biċċiċ tarma kif qed taraw warajna huwa kollu tal-fidda. Intant ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira kienu jumejn impenjattivi ferm anke għal Papa Franġisku fejn spikkat fost l-oħrajn iżjara li jagħmel lill-priġunieri nisa li jinsabu f'ħabs f'Ruma. Hawn il-Papa ħasel ir-riġlejn ta' 12 mara. Bil-kap tal-Knisja Kattolika jidher f'kundizzjoni ta' saħħa tajba waqt li mexxa t-tifkira ta' ħamis ix-xirka. Uħud mill-ħabsin deru emozjonati malli l-Papa niżla rkub teħ biss ir-riġlejn u kompla bil-ħasil l-istess kif għamel Ġesu fl-aħħar ċena. L-impenji tal-Papa issa jissoktaw il-ġimgħa fil-għaxija fejn se jmexxi l-Via Crucis tradizzjonali.